Id-direttur ta' kumpanija privata tal-ambulanzi stqarma l-Pulizija li Robert Brinkaw, id-direttur preżenti tal-ħabs ta' Kordin, kien għeddet li joqtol lilu l-familja tiegħu dan għamlu b'telefonata taħraq f'Awwissu li għadda. Brinkaw ta' 49 sena li nħatar direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin minn flok il-Kurunell Alexander Dalli fl-2021 tressa l-qorti b'ċitazzjoni quddiem il-Maġistrat Ċermin Galja. L-Ispettura jinvella akkuża l-Brinkaw biġrieħ ħfief li għeddet raġel barma l-insulenta u għeddet raġel li kien ġar arma tan-nar minar liċenzja fil-pubbliku li kien armat waqt li twettaq reat u li kiser il-paċi pubblika brabta mal-inċident tal-21 ta' Wissu fil-Bajja tal-Adira. Hawn huwa qed jiġi allegat li punta pistola lejn xufier tal-ambulanza. Brinkaw jinsab mixli wkoll li fl-istess jum uża tagħmir ta' komunikazzjoni elettronika biex għeddet li d-direttur tas-servizz tal-ambulanza. L-inċident jidher li kien motivat minn rivalità kummerċjali bejn il-fornitur tas-servizz tal-ambulanza u l-Malta Red Cross li Brinkaw kien id-direttur tagħha. Fix-xhieda tiegħu is-sewwieq tal-ambulanza qal fil-qorti li wara li nata daqqa ta' ras kien ta' daqqa ta' pon l-aggressur u taħbis daqqa ta' pon għaliex kien qed iżomm il-mobile u ċwievet fidu. Madwar 30 sekonda wara wasapruhu pistola ippuntata lejh. L-avukat staqsa x'kien għamel ix-xut meta ra l-pistola biex xutu wieġeb li lanqas felaħ jiċċaqla u żied li dak il-ħin kien qiegħed quddiem l-ambulanza. Il-każ ikompli fl-14 ta' Novembru li ġej. L-avukat Stephen Tona l-ewwel huwa l-avukat difensur ta' Brinkaw. Għas-seduta kien preżenti wkoll l-avukat tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin Mario Mifsud. L-avukat Edmund Kuxkieri der għall-allegat vittma.